Biex noħodkom fl-immaġinazzjoni għal dak il-lejl meta il-poplu Ludi kien jaf li wasal biex joħroġ issa mill-Eġittu wara 400 sena ta' jasar taħt Farun. Mose għalilhom, Mose rċieva istruzzjoni minn Alla li dak il-lejl kellu jgħaddi l-anġlu Errid u kien se joqtol lil kull imwieled l-ewwel, ġifieri l-kbir tal-familja, Lut jew Eġizzjani, però jibqa' għaddej għalhekk insejħulu lejt, jibqa' għaddej jekk jara id-demm imċappas mal-koxox tal-bieb ta' dik il-familja. L-istruzzjoni kienet ċara. Ħan immaġinaw li kien hemm dan il-ġuvnot, l-uniku wild ta' din il-koppja Ludija, illi irritorna id-dar wara ġurnata sara u dbatija u l-ġenitur mill-ewwel fżawh u qalulu qabel ma nitlu norqdu hemm bżonn li noqtu l-ħaruf u nċabsu il-koxox tal-bieb għaliex jekk ma nagħmlux hekk l-anġlu Errid joqtlok. U t-tifel qalilhom isimgħuni Pawma, jien m'għandix moħħ dal-affarijiet, jiena nemmen li Allu ħanin, Allu tant twajjeb u mhux ħanniżilha din li Alla jeqret lill-liben il-kbir. Ħanidħol norqod, narrakom għada filgħodu. Taħsbu li Roma għada filgħodu. Kellu tama, kellu ħafna konfidenza, qabli għalilhom ukoll kemm għamel ħajtu kollha ibati għal Farun u kemm kien raġel twajjeb u kemm semma forsi ħafna affarijiet. Dak it-tifel miet. Għaliex fuqat li kellu tama, dik it-tama kienet tama bażwija. Tama il ma tiswiex għaliex ma kienx imsejsa fuq il-kelma ċara ta' Alla. Ħafna nies illum il-ġurnata fil-waqt li jiftaħru u għandu ħafna konfidenza, qegħdin għarqu bihom fushom għax jaħsbu li se jiskappaw il-ġudizzju ta' minkejja t-tama tagħhom li huma iħaddnu. Fil-klib ta' Ġob però jgħidilna li hekk huma traqat ta' dawk kollha li jinsew il-Alla. U t-tama tal-midej tisfa fix-xejn għax il-fiduċja tiegħu tinkiser malajr. U t-tama tiegħu hija anqbuta ta' brimba. Kulħadd għandu tama. Kulħadd għandu tama. Nies ta' kull reliġjon mingħajr tama il-bniedem ma jgħix. Però importanti, hija essenzjali però illi t-tama tkun waħda ġenwina. U t-tama illi hija stabbli u li ma tiddiżappuntax hija t-tama msejsa fuq il-kelma t'Alla. ċoħe meta aħna Alla qed jindirizzana u aħna qegħdin inwieġbu għal dik il-kelma hemmhekk iva qegħdin nibnew tama illi meta jiġu l-għarrar tal-ġudizzju Ġesu jsemmi dak ir-raġel illi bena id-dar tiegħu fuq ir-ramel. Tajjeb, minn għalih kien se jgħix issa ħajja komda għax issa bena d-dar tiegħu, però meta ġie l-għarrar u nefħu lil-wiefen dik id-dar waqgħet għaliex għax kienet mibnija fuq ir-ramel. Kien jaf x'inhi l-kelma t'Alla, semaħħa però ma wieġibx kif suppost għalija. Din hija differenza. Meta wieħed jimla rasu b'ħafna tagħmiet, però ma tagħmiet foloz. Ġesu infatti jafżana b'mod illi għandna nsiru sobri hawnhekk, għandna nsiru miġbura fina nfusna, meta jafżana minn qabel, f'Mattew 7 vers 22. Illi ħafna jgħidu li f'dak il-jum, mulej ma ħabbarniex fismek u fismek keċċejna xjaten u fismek għamilna ħafna eġubijiet. L-ewwel nett li tissorprendini hija ħafna mhux xi wieħed lawnu lien. Xi fula fqara ġifieri, jkun hemm xi eċċezzjonijiet, imma ħafna jgħiduli f'dak il-jum u jibdew jikklejmjaw għalihom fushom għala għandhom jittaħlu fil-ġenna, għala għandhom ikunu milquejn minn Alla.
keċċejna xjaten, għamilna l-mirakli, ħabbarna fismek probabbilment ukoll għalmu l-kelma talla. Ġesu jweġibu ma jgħidilhom, jena nistqarrilhom jiena qatt ma kont nafkom tbedu minni intom li tagħmlu l-ħażen. Għaliex bniedem illi ma jaqafx fis-sod fuq it-tama illi Alla poġġa qudiemna, u ċoħe it-tama illi hija esibita fuq il-Kalvarju, Ġesu mislub u rxuxtat għal poplu tiegħu, jekk m'għandekx dik it-tama allura il-diżappunt u il-traċedja ċertament se jkollok issofrihom aktar tard. Illum l-aħwa se nitkellmu fuq l-assigurazzjoni tal-fidi. Tafu li milniex għamilna pjuttost sensiela twila fuq il-perseveranza tal-qaddisin. Tiftakru kif għadna li l-Ispiritu Santu joħsieb li jipproteġi u jsaħħaħ u jmantni l-fidi tal-mażulin talla sabiex dawn ikomplu fil-fidi u fl-imħabba u fis-servizz ta' Kristu sa tmiem. Dana il-Bibja hekk tgħallem aħna il-qajnija u ninsabu persważi dwarha. Però issa il-Kristjani mhumiex kollha fl-istess livell. Hemm Kristjani li huma ċerti huma mistrieħa fit-tama tagħhom li tinsab fi Kristu Ġesu u għandhom hekk ikunu. Però hemm Kristjani li forsi għadhom mhumiex assigurati, mhumiex ċerti li fil-waqt li huma jgħidu li jemnu ħanajdu iva Alla jgħoddhom bħala nies minn tiegħu imwielda mill-ġdid, però għadhom ma laħqux dik iċ-ċertezza, dik l-assigurazzjoni illi l-Iskrittura tatina. Għadhom forsi daqsxejn ċaqlembuta, għadhom ma jafux fiex jinsabu. Jekk issaqsihom temmen il-Vanġelu iva, temmen li Ġesu miet għalik u kien rixruxtat biex jaħfirlek dubietak iva. Temmen allura li la tmut se tmur il-ġenna u hemmhekk jirrispondik nispera. Jalla kif qed tgħid inti. Allora naraw li fil-waqt li huwa Kristjan għadu ma wasalx għal dik l-assigurazzjoni illi l-Bibja tatina. Bibja tgħallem li dawk li verament jemnu, dawk li ġenwinament poġġew il-fiduċja tagħhom fil-Mulej Ġesu Kristu u jħobbu fis-sinċerità. Huma dixxipli tiegħu illi qegħdin wettqu kelmtu fuq bidjenza evanġelika, dawn jistgħu b'kuxjenza tajba jgħidu u jistqarru illi jafu illi wara tmiem din il-ħajja Alla ċertament se jilqaħħom fih danu fis-smawiet. Ġifieri hawnhekk qegħdin nitkellmu dwar jien personalment, jien nista' ngħid illi jiena ċert mis-salvazzjoni tiegħi. Qed nkellem lilkom il-koll, jista' jkun li hawn xi wħud minnkom li jgħidu iva jiena ċert, wasalt f'dak l-istadju. U jista' jkun li hawn xi wħud minnkom li jgħidu di smajta imma għad ma wasalx għal hemmhekk. U allura għalina l-koll. Tajjeb, illum u jekk Alla jrid il-ħadd li ġej se nitkellmu fuq kif wieħed jista' jasal għal dik iċ-ċertezza mbierka illi jaf fiex jinsab, jaf illi Alla laqgħu, Alla ħafirlu ħtietu kollha bil-merti ta' Kristu waħdu u allura għandu l-assigurazzjoni tal-fidi. Jaf illi Alla ħabbu u dik il-mħabba ta' Alla b'ebda mod mi se tiġi fix-xejn. L-Iskrittura tenkoraġġina anzi, tenkoraġġina sikwit biex aħna navvanzaw l-qudiem sabiex nilħqu jew aħjar Alla joġbu jagħtina dik iċ-ċertezza ħelwa fil-qalb tagħna illi aħna tiegħu u Kristu huwa s-Salvatur personali tiegħi. Dik ir-rabta li ma tinħalx, dik ir-rabta stabbli illi tatina konfidenza issa u fil-ġejjieni. Litra l-Lut kapitlu 10 vers 22 l-awtur iħeġġiġna u jgħidilna ħanersqu mela b'qalb sinċira bil-milja kollha tal-fidi, bl-assigurazzjoni kollha kemm hi tal-fidi.
Biqlubna mnatfin minn kuxjenza ħażina u ġisimna maħsub bil-manadif. Ħanżommu sħiħa l-istqarrija tat-tama tagħna mingħajr ma nbidlu femitna. Alla ma joġbux dak il-persuna illi illum huwa konfidenti u għada mhux, ma jafx fiex jinsab. Ma nix għalfejn bidlu femitna għax fidil u dak li wiegħed. U għalhekk nistgħu nkunu ċerti mis-salvazzjoni tagħna, għaliex Alla li wedna huwa fidil. Alla wkoll ma jibdilx femtu inkwantu l-pjan tiegħu ta' salvazzjoni. Alla u Alla tal-patt. U allura il-Kristjan iva jista' jasal biex ikun jaf li jinsab fi stat ta' grazzja, jinstab fil-favur ma' Alla u hekk se jibqa' jkun. Hekk se jibqa' jkun. Sa tmiem ħajtu. U ma' tmiem ta' ħajtu se jkun milquh ċertament fil-glorja tal-ġenna. Għandu din it-tama u b'din it-tama jista' jitenna. Għal darb'oħra l-iskrittura tkompli tinkoraġġan biex narfu dal-affarijiet. Per eżempju, fil-littra ta' Ġwanni, kapitlu 5, vers 13, jgħidilna. Ġwanni qed jgħid jiena ktibda lilkom li temmnu fl-isem tal-bent Alla biex tkunu tafu li għandkom l-ħajja ta' dejjem. Ġif waħda mill-iskopijiet li Ġwanni ndenja biex jikteb din l-ittra. Tajjeb, apparti li biex il-ferħ tal-Kristjani jkun komplut sabiex jgħallimhom il-modija tal-fidi, sabiex jwissihom, però waħda mill-iskopijiet kienet ċertament biex ikunu jafu. Palma kiteb il-Vanġelu biex min jaqrah jara fil-li Ġesu huwa l-Messija bin Alla u biex billi jemmen fih kollu l-ħajja ta' dejjem, issa f'din l-ittra tiegħu qed jiktibha biex dawk li diġà jemmnu ikunu jafu illi għandhom il-ħajja ta' dejjem. U l-ħajja ta' dejjem bl-istess definizzjoni tagħha hija eterna. Ma tispiċċax. Milquh fil-favur tal-Alla u hekk se tibqa' tkun tant li ebda ħaġa, ebda teddid, ebda periklu ma jista' jifridna mill-mħabba tal-Alla li hija fi Kristu Ġesu Sidna. Din hija il-pożizzjoni tagħna mill-antik. Infatti, fis-seklu 16 tafu il-riforma li bdiet tinfirex mal-Ewropa kollha. Fil-Knisja Kattolika kien hemm teologu famuż illi kien biex ngħidu hekk il-kelliem prinċipali għal pożizzjoni kattolika dakinhar fis-seklu 16 li għadek sal-lum. Roberto Bellarmin li kien kardinal. U dan il-kardinal qal il-ħaġa l-aktar li tinfuskani, l-aktar li tdejjaqni fil-Protestanti, l-aktar li ma nistax għalija, mhux biss hu imma bħala Knisja Kattolika, hija l-fatt li jgħidu jikklejmjaw li huma ċerti li ħajmorru l-ġenna. Għalina din hija arroganza, din hija gburija, din hija tostaġni, din hija preżunzjoni mill-aqwa. Għalfejn taħsbu għalhekk Roberto Bellarmin? Il-għaliex fis-sistema kattolika, u tafu daqsi, wieħed qiegħed iserraħ apparti minn fuq Kristu, qed iserraħ ukoll fuq l-opri tiegħu u int ma tafx. Ma tafx hux se tkompli tagħmel is-sensiela ta' opri tajba li l-Knisja tirrikjedi minnek biex timmerita s-salvazzjoni. U allura iva, bil-fors Roberto Bellarmin jistaġeb u jisfa skandalizzat minna meta ngħidu aħna illi iva, aħna nafu li se mmorru l-ġenna il għaliex Ġesu mhux biss huwa l-bieb tal-ġenna imma qal jien huwa l-bieb min jidħol minni salva u jidħol joħroġ u jsib il-mera. Il-ħallil ma jiġix lif biex jisraq u joqtol jaqret imma jien ġej biex huma jkollkom il-ħajja u l-ħajja aktar bil-kotra. Il-Kristjan qed jiddependi totalment fuq Kristu waħdu. Fuq l-opra tiegħu illi wara li jgħix ħajja assolutament perfetta ħallas id-dejn tagħna bil-ħajja tiegħu stess. U allura la darba huwa l-bniedem Alla, il-mewt tiegħu hija ta' valur infinit biex jifdi, biex jiksab għalih innifsu
bil-merti tiegħu, bil-ħila tiegħu, dawk in-nies kollha illi Alla taħ. U allura Alla li jagħmel din l-esperjenza reali fil-qalb ta' uliedu, uliedu jaslu biex jirrealizzaw il-qifa bi Kristu u bi Kristu waħdu se nasal il-ġenna. Kattolku mhux hekk. Kattolku għalih hija umiltà li tajt ma nafx u sejr nexxili. Jiena ma nsejħilix umiltà, nsejħilha nuqqas ta' fidi. M'intix qed tafda f'dak li suppost qed tafda fih u fih waħdu għadek qed tafda fih innifsek. Xi ftit jew jekk tafda fih innifsek imqar ftit, ovvjament ma tistax tgħid illi jien ninsab assigurat, illi jiena ninsab ċert illi ħamur il-ġenna. Tarfu allura mela d-differenza illi naqbel jiena ma' Roberto Bellarmin illi hija waħda mid-differenzi kbar. Il-Kristjan jaf li għandu slim ma' Alla, issa mela billi ġustifikati bil-fidi għandna slim ma' Alla. Pawlu ma jgħidx nisperaw jew probabbli jew ħanispekulaw jew xi ħaġa, ma jgħid bħala bon fatt għandna slim ma' Alla permezz ta' Sidna Ġesu Kristu. Il-Kattoliku għadu jgħix dik il-penumbra, dik il-isa bejn daw u d-dlam ma jafx fejn hu il għaliex qiegħed ħares lejn innifsu bħalli kieku urid jagħti s-sem tiegħu biex jilħaq il-salvazzjoni. Iva l-Iskrittura titkellem b'mod xejn ambigu, b'mod ċar, u tajt illi min jilqa il-fidwa ta' Kristu, min jarfu bħalma hu ta' bilħaq Alla li ben, illi sar għaddej għan-nom tagħna sabiex ikunu t-pattija għadnu bit-tagħna u r-rikonċiljazzjoni tagħna quddiem Alla. Dawk in-nies illi ħarsu lejn Ġesu u Ġesu waħdu jistriħu fih skont l-istedina tiegħu. Ejjew għandi intom kollu intom taqlin u mobbin ħafna u jien inserraħkom. U allura qegħdin igawdu dan il-mistrieħ kapaċi iva jaslu biex jgħidu illi jiena naf fejn sejjer wara mewti. Naf li ser il-ġenna il għaliex Ġesu ħallas kompletament għad-dejn tiegħi. L-Apostol Pawlu fir-Rumani 5 vers 2 jkompli biex jgħid illi bih bi Kristu wkoll għandna tħul bil-fidi f'din il-grazzja li fiha qegħdin u nifirħu fit-tama tal-glorja t'Alla. Għandna bżonn nifhmu meta l-Bibja titkellem dwar it-tama li Alla jagħti, hija tama li ma tiddiżappuntax. Hija tama stabbli. Hija tama imsejsa fuq fatti storiċi. Daqs kemm huwa ċertissimu li bent Alla sar bniedem u għammar fostna. Daqs kemm huwa ċertissimu li Ġesu kien maqtul fuq salib Ruman. Daqs kemm huwa ċertissimu li kien mitfun. Daqs kemm huwa ċertissimu li qam minn bell-imwiet, daqs hekk ieħor huwa ċert illi aħna għandna tama illi hija biss kwistjoni ta' żmien. Jgħaddi żmien u dik it-tama ċertament tissarraf f'realtà. Alla jagħtina biex b'antiċipazzjoni inħarsu l-qudiem bil-ferħ, għaw Pawlu jgħid li aħna nifirħu fit-tama tal-glorja t'Alla u ċoħ li nkunu fil-preżenza glorjuża t'Alla. U mhux hekk biss, imma wkoll niftaħru wkoll bin-niket, billi nafu li n-niket inissal is-sabar il-prova t-tama. U it-tama ma ġġelniex nistħu. Inti semgħuha? Mhix hija totalment differenti minn dak l-istudent li jgħid mort tal-eżami, għamilt l-aħjar, nittama li ngħaddi. U allura imtertata kwix xahrejn sakemm joħroġ ir-riżultat għax jista' jkun jgħaddi, jista' jkun ma jgħaddix. Mhux hekk. Hija tama illi jgħidilna tama li ma ġġelniex nistħu. Għax l-imħabba tal-la jam sawba fi qlubna bl-Ispiritu Santu moti li jenna. Alla diġà qed jagħtina evidenza konkreta. Evidenza li nistgħu narawha missuha bidejna. L-Ispiritu Santu huwa msawwa fi qlubna
il-għalix huwa moti lilna. Kif nafu li għandna l-Ispirtu? Ovvjament mill-ħajja trasformata, mill-ħajja bibdula li Alla qiegħed jaħdem fina bl-Ispirtu tiegħu. Ukoll vers 10 Pawlu kompli biex jgħid jekk meta konna edewwa konna rikonċiljati malla bil-mewt ta' ibnu. Aktar u aktar issa billi aħna rikonċiljati se nkunu salvati bil-ħajja tiegħu. Fejn huwa d-dubju? Fejn hija l-inċertezza hekk? Pawlu qed jgħid bħalissa ninsabu rikonċiljati, fil-futur se nkunu wkoll salvati bil-ħajja tiegħu. M'hemm ebda element ta' inċertezza. U allura l-assigurazzjoni tal-Kristjan mhijiex mibnija, mhijiex imsejsa fuq xi konġettura, guess, naħseb, din hija l-opinjoni tiegħi, nispera, xejn minn dan. Hija msejsa fuq tama infallibbli. Tama illi hija tagħna il għaliex Alla diġà indaħal b'ibnu Ġesu Kristu u rjena li huwa favur tagħna. Jekk Alla umana minu kontra tagħna u li ma frankax l-istess ibnu. Imma taħlina l-koll kif ma jtinix b'xejn ukoll il-ħwejjeġ kollha. Tama tal-Kristjani hija waħda sikura, waħda ċerta. Allura hija assigurazzjoni infallibbli illi tirriżulta mill-fidi tagħna. Issa l-fidi x'inhi? Lut 11 vers 1 jgħidilna, il-fidi hija iċ-ċertezza tal-ħwejjeġ nittamaw fihom. Jekk inti tajt li temmen fi Kristu, sarraf dik il-fidi. U aħseb ftit wara x'qed tajt. Il-fidi hija l-assigurazzjoni u ċ-ċertezza tal-ħwejjeġ li tittama fihom. X'qegħdin nittamaw? Nittamaw li mmorru l-ġenna, nittamaw li naraw iċ-ċalla, nittamaw li nkunu flena għall-eternità. Il-fidi hija ċertezza ta' dak il-ħwejjeġ. Lut 6, vers 11 jgħidilna aħna nixtiequ li kull wieħed minnkom, din l-assigurazzjoni ħelwa mhix għal xi Kristjani. Alla irid li jagħtiha u titgawda minn uliedu kollha. Matul il-pellegrinaġġ tagħhom huma mexjin lejn Sion tenfuq. Aħna nixtiequ li intom il-koll, kull wieħed minnkom juri sal-aħħar l-istess ħeġġa għat-twettieq sħiħ tat-tama. Dik it-tama tkun mwettqa fina, tkun konfermata fina. Ikompli biex jgħid, din hija t-tama li għandna bħala ankra għar-ruħ. X'inhi ankra? L-ankra il-vapur tistabbilixxih. Tevitalu li jitħabbat mal-blat, jitkisser. Jekk aħna qegħdin nħarsu lejn Ġesu Kristu u nżommuh bħala t-tama tagħna, huwa l-ankra għar-ruħ sew żgura u kemm qawwija li tidħol il-ġewwa mill-velu. It-tama tagħna twassal mhux sa sena oħra, sa 10 snin oħra. Twassal mhux biss f'did-dinja, twassal għad-dinja li ġejja. Hija tama li tidħol il-ġewwa mill-velu fejn daħal għalina bħala prekursur Ġesu li sar qasis għal dejjem skont l-ordni ta' Melkisedek. Ġesu daħal fis-sema, tella lura fis-smewwiet. Minn fejn għandu jeġi. Għaliex qiegħed fis-smewwiet bħalissa bħala prekursur. Wieħed li jidħol qabel ħadd ieħor, forerunner. La darba Ġesu għall-ġenna u għall-garanzija ta' dawk kollha li hu feda bid-demm tiegħu. Ħana ġa saqsi, temmen fi Kristu il-fiduċja tiegħek hija fih u fih biss. U allura, iva, inti kandidat tajjeb biex isserraħ qalbek. Serraħ qalbek fih, gawdi slim illi Alla tak minn issa stess. Hija tama allura li hija bbażata fuq id-demm u l-ġustizzja ta' Kristu. Mhux tama fiha nnifsi, kieku hija tama fiha nnifsi, ħajkolli naqbel ma' Roberto Bellarmin illi ngħid illi jiena arroganti, illi jiena gburi, mhijiex anzi gburija, hija aktarx aċċettazzjoni bil-ferħa u bi-gratitudni
ta' dak kollu li Alla oġbu jagħmel għan-nom ta' wliedu ibnu Ġesu Kristu. Dak li kien impossibbli għalina, għal Alla hu possibbli, anzi Alla wettqu storikament fil-persuna ta' ibnu Ġesu, u allura il-Kristjan ħares lejn Ġesu bħala l-alfa u l-omega, il-bidu u t-tmiem tal-fidi tiegħu. Ma ħarsux lejn anfusna, inħarsu lejn ir-righteousness tiegħu, il-perfezzjoni ta' Kristu, s-sewwa tiegħu. Hemm hija l-claim, hemm huwa l-warrant tagħna għall-ġenna. Hemm huwa l-jett. Ġwanni wieħed vers 11 jgħidilna illi fil-waqt li Ġesu ġie fi ħwejġu nisu ma għarfux, imma dawk kollha li laqgħuh tom is-seta jew tom l-awtorità li jsiru li tal dawk li jemmnu f'ismu. Dawk li mwielda minn Alla. Il-dritt li għandi għal-ġenna huwa moti lili. Moti lili liberament. Ġesu għal id-dritt, tani dak id-dritt u jiena allura huwa l-privileġġ tiegħi li neżerċita dak id-dritt. U ngħid iva, għandi tama qawwija, għandi tama ċerta, il għaliex hija tama bbażata fuq fatti storiċi li ġraw. Ftakru dejjem l-aħwa il-Vanġelu mhuwiex xi tip ta' filosofija, mhuwiex ideat, il-Vanġelu huwa storja. Fatti li jibda mit-twelid ta' Ġesu, il-ħajja perfetta tiegħu, il-mewt tiegħu, il-qawmin tiegħu. Fatti. Wallo fatti ħadd ma jistennihom. Ħadd ma jistennihom. Lut 6 vers 17 jgħidilna. Għalhekk Alla billi rid juri aktar bil-qawwa lill-werrieta tal-weda. Għalkemm Alla huwa ħerqan biex jassigurana u jagħtina dik il-gawdija taċ-ċertezza bil-qalb. Alla rid juri aktar bil-qawwa lill-werrieta tal-weda li l-fehma tiegħu ma titbiddilx. Tiegħek tista' titbiddel, il-fehma tiegħek hux vera. U nibdlu ħafna fehmi taħna. Però grazzi lil Alla, is-salvazzjoni tagħna ma tiddependix fuq il-fehma tiegħi. Tiddependi fuq il-fehma tal-Alla. Il-fehma infallibbli tal-Alla, il-fehma immutabbli tal-Alla. Il-fehma li ma titbiddilx tal-Alla. Alla wettaqa bħalfa jerġa'. Biex b'żewġ ħwejjeġ ma jitbidlux li fihom ma jistax ikun li Alla jikdeb, aħna jkollna faraġ kbir, jew aħjar inkoraġġiment kbir. Għandna qalbna qawwija. Aħna li ħrabna l-ken biex nabdu mat-tama qiegħda qudiemha. F'x'inhi t-tama tagħna? Nikkorreġi lil nifsi. Min hu t-tama tagħna? Kristu mislub. Kristu l-xuxtat. Hemm hija t-tama kollha tagħna. U fejn hu Ġesu bħalissa? Qed fuq l-eminja tal-missier garanzija illi la darba u jgħix aħna se ngħixu ukoll. Infatti il-ħajja eterna hija ħajja ta' Kristu fina. Jiena nsalab ma' Kristu ma' tqol jgħix mhux jien ma' Kristu li jgħix fija. Araw kemm ta' bilħaq il-salvazzjoni tagħna ma tiddependix fuq dak li nagħmlu aħna. Ħana ġi noħodkom għal dak il-lejl meta l-anġlu qerriet kien se jgħaddi minn quddiem kull dar fl-Eġittu. Tajjeb, diġà rajna familja li kellha dan it-tifel kellu ħafna konfidenza, tant kellu konfidenza u tant kien jemmen fil-ħnina u fit-tjieba tagħha u fil-grazzja tagħha u li ma ndenjax u iwieġeb għall-ordni tagħha, daħal jorqod mistrieħ konfidenti li ma ħajmissu ħadd u infatti ġralu dak li ġralu. Però issa żewġ familji oħra, ġirien tiegħu. Tajjeb, żewġ familji oħra. Li t-tnejn hemm tifel l-ewwel imwieled fihom u it-tnejn wieġbu għall-istruzzjoni ta' Musa u qatlu l-ħaruf u bid-demm bil-pjanta tal-issopu ċabsu il-bibien tad-djar tagħhom. Tajjeb, mela wieħed minnhom xejn għamel il-ħin lill-omm u missier qalilhom Pawma jiena dħalt norqod. U qalulu kif jista' jkun tieħel torqod? Ma tafx li ġej l-anġlu qerriet aħna ninsabu marwrin. Allura qalilhom
ma tkunx taf fejn tkun. Mwerrin jiena fatti jekk ħajmut xi ħadd ħammut jien però naf li mhux ħammut, sempliċi raġuni illi Alla għalilna biex nċabsu il-koxox tal-bieb u allura jiena sejf. Naf ċert li bħalma ħan nidħol norqod għadha ħanqum u kull sajdilkom bonġu u mmorru għax-xogħol flimkien. Kienet raġuna tajjeb? Infatti hekk ġara. Hekk ġara. Kien mistrieħ, kien assigurat illi il-kelma tal-Alla ma tinkisirx. U hekk allura hu ġab li nnifsu allineat jaqbel ma dik il-kelma tal-Alla seta' jsarraħ rasu. Tal-ġar tiegħu wkoll għamlu il-dem mal-bib, però it-tifel kien imwerwer u nfatt il-ġenitur tiegħu wkoll għenuh biex jitwerwer aktar u għallulu ħanibqgħu fġili miegħek, nibqgħu mqajmin matul il-lejl għaliex fil-waqt li vera minna d-dem u vera u bdejn ħilla, vera nemnu illi, però min jaf? Min jaf? U għaddew il-lejl it-torturati, għaddew il-lejl dubjużi, il-lejl għadda u l-għada l-uniku vantaġġ li kellhom morru għax-xogħol għajjanin għax ma kinux faqdu. Taw id-differenza. It-tnejn obduħu l-Alla, ħannisaw l-ewwel wieħed illi kellu konfidenza falsa. It-tnejn obduħu l-Alla. It-tnejn għamlu d-dem. It-tnejn kienu sikuri. Wieħed gawda s-sigurtà tiegħu. Wieħed kien ċert illi hekk ħajġi u hekk ġara. U l-ieħor baqa' jafda fuq l-emozzjonijiet tiegħu u fuq l-opinjonijiet ta' ħaddieħor u fuq elf ħaġa u kif ħasibha hu. L-assigurazzjoni qegħdin nitkellmu mela dwar dak it-tifel illi daħal jorqod rasu mistrieħa il għaliex jaf illi obda l-istruzzjoni tagħna. U hawnhekk ukoll waħda mill-modi, waħda mill-fatturi kif aħna nistgħu nkunu ċerti mis-salvazzjoni tagħna. Billi naraw l-evidenza tas-salvazzjoni f'ħajjitna stess. Fejn l-Ispiritu Santu, l-Ispiritu tal-verità u l-Ispiritu tal-qudusija huwa attiv f'kull Kristjan. Xi ftit jew wisq, kull Kristjan jagħmel il-frott, vera 30, 60 jew 100 mhux kollha l-istess imma jagħmlu frott. Jagħmlu frott. Il-Kristjan jista' jirraġuna u jgħid minix bħalma kont sena ilu. Minix bħalma jixtieqni Alla li nkun. Imma b'dak li jien fejn il-ħaqt bil-grazzja tal-Alla. Kristjan jaf li qed jagħmel progress. Jaf li l-karattru tiegħu qed jinbidel fi xbija ta' Kristu. U jixtieq li aktar ma jmur aktar ikun trasformat bl-Ispirtu Qaddis tal-Alla. U allura iva, dik l-evidenza ġewwiena għal fatt li aħna jekk qabel kont vizzjat, kont kellek il-sinek maħmuġ, kont immorali, tajjeb dawk il-vizzji qegħdin jinqataw, qegħdin jitbielu fik u fl-istess ħin qed titrawhem f'dak il-virtujiet li jogħġbu lill-Alla. Fil-qari ta' dalodu infatti Pietru l-Apostlu jagħmel aċċenn fuq dal-aspett ta' salvazzjoni tagħna. Fejn jgħidilna illi barra minn dan għamlu l-ħeġġa kollha u żidu mal-fidi tagħkom il-virtu. Il-fidi tagħna hija ħadd tkun attiva. Hija ħadd tkun biżla mal-virtu l-arfa, mal-arfa ir-rażna jew kontroll fuq nafusna. Nafu sa fejn għandna naslu. Mar-rażna is-sabar. mas-sabar it-tjieba, mat-tjieba, l-bubija tal-aħwa, mal-bubija tal-aħwa l-imħabba. Qed jagħtina sensiela, mhux għax waħda ġib l-oħra neċessarjament. Ma qed jgħidilna kemm huwa importanti il-ħajja tal-Kristjan tkun rikka dawn il-virtujiet li jogħġbu lill-Alla. Għaliex? Jagħtina raġuni. Min m'għandux ħwejjeġ huwa għami u ma jarax il-bot u nesa li kien imnaddaf minn dnubitu ta' darba. Ġifiek inti tajt li konvertejt, temmen fi Kristu. Però ħajtek bażikament għadha l-istess. Għandek raġun tiddubita.
Għandek ir-raġuni li għadek m'intix ċert mis-salvazzjoni tiegħek. Però jekk qed tara l-emil tal-grazzja ta' Alla, kif Alla qiegħed inatfek. Qiegħed inatfek fil-ħsieb, qed inatfek fil-żienek, qed inatfek fl-emil tiegħek. Hemmhekk inti tajt u għandek raġun tajt iva. Naf li jiena reċipjent tal-ħnija ta' Alla il għaliex m'għadniex li kont. Qed ninbidel. Qed ninbidel. Għalhekk kuti aktar għandu jkollkom ħerqa biex issaħħu l-għażla u s-sejħa tagħkom. Mela. L-għażla tal-Alla. Minna l-għażla tal-Alla hija inċerta, x'għed tgħidilna hemm bżonn issaħħuha l-għażla. Da parti tal-Alla hija ċertissima, Alla jaf il-dawk li huwa għażel, jaf mill-eternità. Però personalment jien naf li Alla għażilni. Kif naf? Bil-fatt li jien għandimt, qed ngħix ħajja tandiema, qed nobdi b'attenzjoni l-istruzzjoni li tani Sidi Ġesu, allura hemmhekk iva jiena nkun nista' ngħid ta' bilħaq Alla għażilni. Għaliex m'għadniex fil-ħama, fil-ħmieġ, fil-korruzzjoni li kont qabel. Qed nara it-trasformazzjoni li ġab Sidi Ġesu. Mela saħħu l-għażla u s-sejħa tagħkom. Alla sejħilna bliema tip ta' sejħa. B'sejħa qaddisa. Bibbet enfasizza. B'sejħa qaddisa. Jien mela Pawlu l-priġunier tal-Mulej nitlobkom biex timxu kif jixraq l-sejħa jew il-vokazzjoni tagħkom bl-umiltà, bil-ħlewwa, bis-sabar. Taħmlu xulxin bl-imħabba. Dik għat-tip ta' sejħa illi Alla sejħilna bija. Pietru qed jgħidilna saħħuhom dal-affarijiet. Kunu ċerti illi Alla għażilkom, illi Alla sejħilkom, jekk tagħmlu dan ma taqgħu qatt, ma titfixklux, ma tiqfux, ma tgħejjawx. Ġista għalina li aħna inwieġbu nikkoperaw mal-grazzja tal-Alla. Alla li sejħilna għal qdusija. U aktar ma nara jiena dik il-bidla, dak il-kambjament. Illi jekk bħalissa qed inkun nervuż, qed insiba diffiċli biex naħfer. U x'inhu? U inti qed taħdem fuq qed tara r-rebħa fuq id-dnub. U allura konferma illi d-dnub ma jiddominax aktar fuqkom għax m'intomx taħt il-liġi, ma taħt il-grazzja. Inti tibda tgħid mela jiena vera, Kristjan ta' veru. Kristjan ġenwin. Għax inħares le nifsi u nara il-ħidma tal-Ispiritu Santu fija. Dik hija aspett li minna wkoll nistgħu narfu illi aħna imsejħin minn Alla. Imbagħad hemm xi ħaġa wkoll tant għażiża għal dak il-Kristjan li ikun esperjenzjat il-ħaġa. Ix-xhieda tal-Ispiritu Santu fil-qalb tiegħu. Jekk qatt ma ġarrabta m'għandek ebda idea fuq xi qed nitkellem. Però jekk ġarrabta tgħid Pawlu għandu raġun. Għandu raġun. Jien naf x'ġifieri. Meta l-Ispiritu tal-Alla jixed mal-Ispiritu tiegħi illi jiena wilt ta' Alla. U mhux biss wilt ma wkoll werriet. Werriet ta' Alla u werriet ma' Kristu jekk miegħu imbagħdi biex miegħu wkoll nkun glorifikat. Il-mindset tiegħi llum huwa wasal f'ċertu stadju illi jiena nirraġuna u ngħid ma rridx ir-rikkezzi, ma rridx il-fama, ma rridx il-glorja tad-dinja, ma rridx il-prestiġju tas-soċjetà tiegħi, irrid biss li noġob il-Kristu. U hemmhekk li qed poġġilek innifsek f'pożizzjoni illi l-Ispiritu tal-Alla jixed, jagħti testimonjanza fil-kuxjenza tiegħek, jagħti testimonjanza fir-ruħ tiegħek li fejn qabel kienet imqalba, inċerta. Ma tafx fejn inti, l-Ispiritu Santu. Jagħtik dak is-siġill. Illi jien tiegħu. Int tappartini għas-saltna ta' Alla. L-Ispiritu Santu ukoll imbagħad juża dell-esperjenza tal-assigurazzjoni. Meta inti tasal biex tgħid jiena qed nafda fi Kristu waħdu. U allura naf li la darba ma jiddependix minni.
imma kollox jiddependi minnu għas-salvazzjoni. Naf illi jiena ċert mis-salvazzjoni tiegħi. Jiġri x'jiġri, Ġesu kapaċi jżommni u stess qal jiena nagħtihom minn ħajta dejjem ma jitilfu qatt, ħadd ma jaħtafhom minn idi. L-Ispiritu Santu se juża dik l-assigurazzjoni. Mhux biex jagħmilna għażżenin. Mhux biex nintelqu fil-ġenb. Mhux biex nittraskuraw lil nfusna. Ma juża bħala motivazzjoni biex il-Alla naqduh aktar u aktar bil-ħerqa. Aktar u aktar bi-gratitudni. Il-għaliex la darba inti tkun taf x'inhi għat-tama tiegħek. U xi kwalità ta' tama hija dik. Illi Alla ċertament isarraf il-weda tiegħu. L-Ispiritu Santu juża dik l-assigurazzjoni biex iżommna umli u jżommna utli fis-servizz ta' Sidna Ġesu Kristu. L-ewwel Ġwanni 3, vers 1. Ġwanni jibda biex jgħid ara li ma mħabba xerret fuqna l-missier. Ġwanni għawek huwa mistaġer. U jimmedita fuq l-imħabba stravaganti, l-imħabba inkredibbli, l-imħabba illi hija inkomparabbli, ma nistgħux nqabblu kwalunkwa mħabba. Liema mħabba xerret fuqna l-missier biex nissejħu li Alla. Għalhekk id-dinja ma tarafniex għax ma tarafx lilu, ma bubin. Issa aħna u li Alla. Intu timmaġinaw li Alla li għandu l-ulied tiegħu u se jkeċċihom? Jew he will disown them, ma jarafhomx? Issa aħna u li Alla u għadu ma derx se nkunu. Imma nafu. Nafu. Mhux nissupponu, mhux nimmaġinaw, mhux nistħajlu. Mhux hemm ċans kbija u żgħir, imma nafu li meta jidher Ġesu aħna se nkunu bħalu għax narawh kif inhu. Dik hija t-tama tagħna li Ġwanni għadarbor qed jafferma tama infallibbli. Tajjeb li jkollna dik tama. U fiex tirriżulta dik tama? Isimgħu, vers 3. U kull bniedem li għandu dik tama fih jissaffa bħalma u safi Kristu. Kif taħdem din it-tama fina? Alla juża ċertezza li hu nnifsu jagħtina. Tajjeb biex bil-konfidenza ħarsu l-fuq. U ngħidu wara dil-ħajja se mmur ingawdi l-eternità fil-ġenna. Kif ħajjuża dik l-assigurazzjoni? Billi jiena nfittex nitqaddes aktar u aktar. Bħalli kieku qatt miena sodisfatt. Illi l-Alla nista' noġbu f'kull aspett, f'kull qasam ta' ħajti. Għatri tiltama persuna jiena. Illi tajt jiena assigurat mill-salvazzjoni tiegħi. U allura nista' nitkellem pastas, nista' mmur mal-prostituti, nista' nisraq, nista' nikdeb. Ma ssibx bniedem hekk. L-akkuża ta' Roberto Bellarmin f'isem il-Knisja Kattolika. Meta jgħidu illi jekk inti tajt li inti ċert se tkun traskurat. Aħjar tkun dubjuż ħalli tibqa' taħdem għalli raġuna l-kontra. Għal darb'oħra. Il-kliem ta' Eżajja huwa minnu. Il-ħsibijiet tiegħi mhumiex il-ħsibijiet tagħkom. Daqskemm smewwitu għola mill-art, daqshekk jew ħsibijiet tiegħi mhumiex bħal tagħkom. Alla jirraġuna illi meta jassigurana, meta jagħtina dik iċ-ċertezza ħelwa fil-qalb tagħna, li aħna tiegħu, u li l-mewt u l-ħajja waqqa x-xemx se jfridda mill-imħabtu. Alla juża dik iċ-ċertezza sabiex nissaffew. Sabiex nissaffew. Alla jagħtina kollox b'xejn, jgħidilna fin x'inhi l-pożizzjoni tagħna, u allura l-bqija ta' ħajjitna il-Kristjan ikun kapaċi jiddedika ħajtu sabiex jaqdi lill-Alla tiegħu bla biża, bla twerwir, bla dubju li jimkolla ta' ħajtu. Kull Kristjan ġenwin se jmur il-ġenna. Però il-Kristjan li min issa għandu l-assigurazzjoni li se jmur il-ġenna, il-ġenna tinsab ġo fih min issa. Aħsbu fiha. Għaliex jekk inti għadek imtertaq bid-dubju,
għax forsi taħseb illi m'għamilx biżżejjed, ħares lejn Kristu. L-opra ta' Kristu hija opra perfetta. Il-fidwa tiegħu hija effettiva u perfetta. Ir-rikonċiljazzjoni tiegħu hija reali. Ta' bilħaq ħabbibna mal-missier. Il-maħfra tiegħu hija għotja preżenti għandna l-maħfra tiegħu. U allura bl-assigurazzjoni meta aħna nkunu ċerti mill-qagħda tagħna quddiem Alla. Il-lena li hemm fil-ġenna tibda dduqha minn issa stess. Tibda tgawdiha minn issa stess. U bit-tama tiegħek tibqa' tiġri l-ġirja tal-fidi li hemm qudiemna mingħajr ma jimpressjonak it-tlellix tad-dinja, mingħajr ma jimpressjonak it-tfesfis ta' Satana, mingħajr ma tagħti każ il-passjonijiet karnali tiegħek, il-ħsieb tiegħek ikun biss biex inti toġob lis-Sid u s-Salvatur uniku tiegħek. Amen.